Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Festa Nazzjonali ta' Jum il-Vittorja, il-ħamis filgħaxija saret qudienza pontifikali nazzjonali fil-Knisja Martriċi u Arċipretali dedikata lil Marija Bambina fin-Naxxar, imexxija mill-Isqof Awsiljarju Joseph Kalja Kurmi, dan wara li l-erba' saret serata kommemorattiva qasira f'Misraħ l-Assedju l-Belt Valletta. Qabel il-qudiesa fil-pjazza quddiem il-Knisja tan-Naxxar, il-Prim Ministru Robert Abela ngħata salut mill-Forzi Armati ta' Malta. Immexxija mill-Kap Kmandant il-Brigadier Clinton O'Neill eżatt wara il-President ta' Malta George Vella spezzjona l-Gwardja tal-Onur. Preżenti għaċ-ċelebrazzjoni kien hemm ukoll id-Deputat Speaker tal-Kamra tad-Deputati David Aġus, Paula Mifsud Bonnici f'isem il-Kap tal-Oppożizzjoni u diversi membri parlamentari oħrajn miż-żewġ naħat tal-Kamra.